Il-kanzunetta rebbieħa tal-Anja tal-Poplu taż-Żgħażagħ 2018 hija l-kanzunetta Dwell kanta Eliana Gomez Bianco u Aiden J. Drephard. Is-support fis-sala ma jonqosx hawnhekk, Eliana u Aiden issa għandhom l-opportunità wkoll li jmorru jieħdu sehem festival barra minn Malta u apparti hekk anke li jieħdu sehem fl-Anja tal-Poplu tal-Kbar issa wkoll bħala mistednin speċjali. Proset Eliana u Aiden, nistgħu nagħmluhom kumment qabel ma nkomplu bil-festival. Mela, l-emozzjonijiet issa li wasaltu sawwek, Bla kliem. Forsi nitkellmu ftit dwar il-kanzunetti l-oħrajn ukoll li naf li kien hemm atmosfera ħafna sabiħa wara l-kwinti. Kienu kull kanzunetta kienet tajba, kienet kompetizzjoni, kull kanzunetta kienet sabiħa. Veru. Kontu qed tistennewha. Fem, kulħadd kien ħaqqu ġifieri kulħadd kien ħaqqu għalina kienet sorpriża. Tirtot Eliana kemm gustuża. Awguri minn qalbi awguri li Aiden J. Drephard u lil Eliana Gomez Bianco l-kanzunetta tagħhom Dwell. Smajt u rajt li lek tajt li issa minni xbajt. Għawda xajt li jinxamilt, ħawat li moħu bħal l-imxilt. Ma tanti papagal, dan kollu lob ta' tfal. Aħna gżejjer ma' udin, it-tnejn aħwa ta' xurxin. Ismani najlek tijaj l-isbaċ min, għamletti danu għadman kun taxkien. Nitaxa bil-bajiet, niftaħa bil-ġrajiet, fil-sorja t-tislu, għaxam zgur mux lajiet. Bil-konfidenza, faħalin dil-nar, jitejra lija għatma b'sar. Ħallik bil-merijiet, għamtija kif-femit, wasal ismin, li namlu ftit bidliet. Naf fil-kobor nirbaħ skur, għamti għaju l-onur. Fl-industri ta' xogħol f'dawn ir-renja jien ukoll. Ingżira ta' konkrit, jinħdura kemm irrid. Sorbi daqshekk ma ssiblix, ġen bħalek żgur m'għandix. Ismani ngħidlek tiegħi l-isbaċ min, għamletti danu qatt ma nkun taxkien. Nitaxa bil-bajiet, niftaħa bil-ġrajiet, fl-istorja tislu għax dawn żgur mhux lajiet. Bil-konfidenza faħħalin dil-nar, jitejra lija qatt ma b'sart. Ħallik bil-merijiet, għamtija kif-femit, wassal ismin li nagħmlu ftit bidliet. Ismani ngħidlek tiegħi l-isbaċ min, għamletti danu qatt ma nkun taxkien. Nitaxa bil-bajiet, niftaħa bil-ġrajiet, fl-istorja b'nislu għax dan żgur mhux lajiet. Bil-konfidenza nfaħħalin dil-art, jitejra lija qatt ma b'sart. Ħallik bil-merijiet, dawn tiegħek il-femit, wasal ismin li nagħmlu ftit bidliet.